Tul is-sena d-dieħla se jibdew ix-xogħlijiet biex ikun żviluppat park ġdid fin-nofsinhar ta' Malta. Għal dan il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brinkat waqt sessjoni oħra mis-sensiela tal-laqgħat ta' Gvern li jisma'. Waqt il-laqgħa issemmew diversi proġetti fosthom dak tas-Salini. Il-Ministru ħabbar li wara li jitlesta r-restawr flimkien mal-marshlands tal-madwar dawn se jgħaddu għan taqda ambjentali ewlenija biex isir wieħed mill-akbar santwarji tal-asafar f'pajjiżna. Issemma wkoll ix-xogħol li nbeda fuq park ġdid fil-fost ta' Ħażabbar u fuq il-Ġnien Botaniku tal-Furjana u l-Ġonna tal-Madwar. Fost il-prijoritajiet li ssemmew għall-Ministeru għall-Ambjent għas-sena d-dieħla hemm il-leġiżlazzjoni dwar it-tniġġis mill-ħsejjes. Għal dan il-għan kienu allokati 80,000 euro għat-ħejjiet, riċerka u implementazzjoni. Il-liġi se tkun ukoll frott konsultazzjoni. Naqsu magħhom l-ħsibijiet tagħna, nisimgħu is-suġġerimenti tagħhom, ħalli għall-inqas meta mbagħad il-liġi tgħaddim il-Parlament tkun liġi kemm jista' jkun viċin mhux il-perfezzjoni li titħaddem f'mod prattiku li tagħmel differenza. Aħna impenjati dal-proċess inniduh kemm jista' jkun malajr. Il-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes tkellem dwar l-investiment ta' immodernizzar li qed jagħmel il-Gvern fil-biċċerija u l-pixkerija biex il-Maltin isibu prodotti lokali ta' kwalità u l-biċċiera u s-sajjieda ikunu iktar kompetittivi. Ħidma oħra għaddejja fil-Pitkalija. Issa ħanirranġaw is-sistema infrastrutturali tal-binjiet. Biss ngħidlek li hemmhekk hemm is-soqfa tant għandhom żmien fuqhom li ilhom qattru bl-ilma ħajinbidel kollox totalment fejn hemm strutturi antiki ħajinbidlu wkoll. Ħandaqlu wkoll is-sistema kompjuterizzata fil-Pitkali kollha biex aħna nkunu nafu x'inhu dieħel bħala prodott u x'inhu ħiereġ bħala traċċabilità. L-annimali kienu suġġetti ieħor li dwaru staqsew in-nies, fost oħrajn iċ-ċimiterju tal-annimali u li fil-ġimgħat li ġejjin se tinħareġ sejħa għall-investituri privati li huma mħajra jibnu ċimiterju fuq art tal-Gvern.